Taljani li qed jiskonta sentenza ta' priġunerija fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u li huwa marrid bil-kanċer kellu talba tiegħu għal parol miċħuda. Talba li huwa għamel biex ikompli jservi sentenza mid-dar tiegħu fil-kumpanija diretta tal-eżis tiegħu minħabba illi marid serjament. Dan it-Taljan kien ingħata pjena ta' priġunerija fuq ser u fadallu 7 xhur biss biex jiskonta għal reat illi twetta 20 sen ilu. Il-Gazzetta Il-Mument tkellmet ma' dan il-priġunier fejn saħaq illi ftit ta' xhur ilu kien ċertifikat illi kellu kanċer u beda jieħu trattamenti u kura għal din il-marda. Fl-isfond ta' dan ix-xenarju xejn sabiħ dan il-priġunier għamel talba biex l-aħħar xhur ta' priġunerija li fadallu anki invista ta' mġieba korretta tiegħu illi jaħdem u li m'għandux problemi ta' nuqqas ta' dixxiplina jaddihom id-dar rib l-eżis tiegħu. Skont ma qalilna l-istess priġunier it-tabib illi qed jieħu ħsiebu prova jwassal il-messaġġ li tmexxija tal-ħabs illi post dan il-priġunier fil-kundizzjoni diffiċli li jinsab fiha mhux il-ħabs aktar u aktar meta fadallu ftit xhur biss ta' priġunerija xi jiskonta u dawn jista' jiskontom minn daru grazzi għas-sistema tal-parol. Madankollu u għal raġunijiet mhux magħrufa it-talbiet li għamel dan il-priġunier ġew miċħuda. Il-priġunier li għandu 50 sena u li jisobih għar-reat ta' ser illi kien għamel 20 sen ilu iżda li baqa' jkarkar bih snin twal sa ma ngħatatlu s-sentenza qed jittama li tmexxija tal-ħabs tifhem iċ-ċirkustanzi li issa spiċċa fihom tkun umana u tilqalu l-applikazzjoni tiegħu għall-parol biex hekk ikun jista' jkun viċin il-familja tiegħu u jingħata l-kura li jkollu bżonn mingħajr id-diffikultajiet li qed ikollu jaffaċċja bħalissa biex jittieħed u jinġib lura kull darba mill-ħabs ta' Kordin għall-Isptar Mater Dei. Sadartant, sorsi mill-ħabs ta' Kordin ikkonfermaw magħna l-mumenti ferm diffiċli li għaddej minnhom bħalissa dan il-priġunier partikolari u qalulna li huma stess ma jistgħux jifhmu kif it-tmexxija tal-ħabs tibqa' inumana quddiem dawn is-sitwazzjonijiet ta' mart meta priġunier fadallu ftit xhur ħabs xi jiskonta.